Iċ-ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li kważi 98% tal-kumpaniji f'Malta u f'Għawdex jużaw il-kompjuter u ftit aktar minn 97% jużaw l-internet fin-negozju tagħhom. L-istħarriġ tal-NSO wera li matul is-sena li għaddiet kważi 55,000 ħaddiem użaw l-internet għal skopijiet tan-negozju li jfisser żieda ta' 10% meta mqabbel mal-2018. L-NSO żied li s-sena l-oħra 85% tal-kumpaniji kellhom il-website tagħhom, bil-maġġoranza tagħhom jinfurmaw lill-konsumatur bil-prezzijiet u s-servizzi minn fuqha. Dawn iċ-ċifri juru li Malta qed tlaħħaq sew mal-pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea, tant ir-rata f'Malta hija 5% ogħla mill-medja Ewropea. Iċ-ċifri juru wkoll li 86.5% tal-kumpaniji jagħmlu użu mill-midja soċjali, bl-aktar popolari jkunu l-pjattaformi ta' Facebook u YouTube. L-aktar popolari kienu reklami dwar servizzi tal-ikel, akkomodazzjoni, trasport u komunikazzjoni. L-istħarriġ tal-NSO wera wkoll li matul is-sena li għaddiet id-dħul tal-kumpaniji minn fuq l-internet laħaq l-1,900 miljun euro, żieda ta' kważi 5% fuq l-2018. L-istatistika turi li dawn iċ-ċifru mogħla mill-medja tal-membri l-oħra tal-Unjoni Ewropea. L-istħarriġ temm jgħid li 28% tal-kumpaniji kollha qed jaħdmu magħhom persuni speċjalizzati fil-qasam tat-teknoloġiji tal-informazzjoni u l-komunikazzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.